Nselmilkom, natikom l-odwa tajba, niskuża ruħi għal dan id-dewmien, nirringrazzja lil John Paul ċefaj li jassistini kull darba li tinqara xi diffikultà teknika li ma nkunx kapaċi nsolvija. Inġbarna l-lejla dal-għodu fl-imkien biex nitolbu it-triq tas-salib, nitolbu l-Via Sacra. Pruvaw niġbru ftit il-menti tagħna, anki jekk forsi qed nagħmlu affarijiet oħrajn bħalissa. Pruvaw nidħlu ftit fl-ispirtu ta' din il-ġurnata li fija il-mulej jagħti lilu nnifsu, il-ġurnata tal-ikbar imħabba. L-ambjent u l-istorja li qed ngħixu f'dan il-mument jista' jkun kemm ta' tfixkil imma kif ukoll ta' għajnuna. Qegħdin inmissu iktar mill-qrib mal-misteru ta' tbatija. Għalhekk nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex nitolbu fuq dak li qegħdin ngħixu bħalissa, kif ukoll biex inħallu lil mulej jkellimna u jagħtina l-aħbar tiegħu. Pruvaw kemm jista' jkun niddisponu l-moħħ tagħna, l-widnejn tagħna, l-qalb tagħna biex nilqgħu il-messaġġ li jixtieq jagħtina f'dan il-mument tal-istorja partikulari li qegħdin ngħixu. Nixtieq li noffru din il-Via Sacra, din it-talba l-ewwel qabel kollox għall-morda kollha. Nixtieq nitolbu għat-tobba, in-nurses, dawk kollha li jaħdmu fl-isptarijiet, hekk li mhumiex għaddejjin minn mumenti faċli bħalissa. Nixtieq li nitolbu wkoll għal dawk kollha li minħabba li huma l fuq minn 65 sena jgħaddu l-parti tal-ġurnata, jekk mhux il-ġurnata kollha l-parti l-kbira tagħha maqfulin fid-dar, din il-kwarantina forzata. Nitolbu wkoll għal dawk li għandhom xi kundizzjoni ta' saħħa li tagħmilhom inqas liberi li jitħarku. Nitolbu għal dawk li għandhom kwarantina mandatorja minħabba diversi ċirkustanzi. Nitolbu għal dawk li qegħdin jibżgħu li għandhom ħafna ansjetà. Il-kol kemm aħna xi ftit għandna l-biża', però ħudt minna jsibu iktar bitqila biex jieħindiljawha biex jikkopjaw magħha. U din hija tbatija, lura tajjeb li nitolbu għal dawn il-persuni. Tolbu wkoll għall-ommijiet, dawk li qegħdin jistennew tarbija l-ommijiet li huma tqal, hekk huma wkoll li kollhom stennija iktar intensa, forsi iktar preokkupata f'dawn il-momenti. Hekk nitolbu wkoll għal dawk kollha li minħabba x-xogħol tagħhom għadhom jaffaċċjaw ħafna nies u biex ikomplu s-servizz il-qadi tagħhom u biex ikomplu jaqalgħu il-ħobżna ta' kuljum, ikollhom jgħixu f'ħafna tensjoni, f'ħafna diffikultà, dawk li huma fil-ħwienet, dawk li huma fl-ispiżeriji, dawk kollha li għandhom hekk xogħol li ilaqgħhom ma' ħafna nies biex jikomplu jkunu ta' qadi fl-affarijiet l-iktar elementari u bżonjużi tan-nies f'dan iż-żmien. Nitolbu wkoll għal dawk li huma responsabbli mill-pajjiż, dawk li jridu jieħdu l-aħħar deċiżjonijiet biex kull deċiżjoni li jagħmlu tkun fl-interess veru tal-poplu Malti Wawċi. Nitolbu wkoll għal persuni l-oħra li għaddejjin minn dbatijiet, kemm ħafna dbatijiet oħra li forsi kultant ikunu iktar qawwija mid-dbatija li qegħdin ngħixu fil-parti l-kbira tagħna, id-dbatija tal-COVID-19. Hemm oħrajn li qegħdin jgħixu dbatijiet oħra, dbatijiet ta' mart, dbatijiet diffikultà fir-relazzjonijiet, problemi ta' depressjoni, marbutin ma' sitwazzjonijiet oħra. Jew nitolbu fuq din id-dbatija il-kol kemm aħna dal-għodu. Ekku għal-kemm nagħmluha ħafna fil-qosor, jiġifieri mhux se ntawlu, però nippruvaw nidħlu ftit fil-misteru ta' kull stazzjon biex il-mulej jgħinna nimxu miegħu u nindunaw li hu miexi magħna f'din it-triq tas-salib. Nixtieq li qabel ma nibdew insellem lil Father Max Grek li qiegħed is-Senegal li kull sena is-soltu bħal da żmien jakkumpanjana fil-Via Crucis, fil-Via Sacra li is-soltu nagħmlu mal-muntanja ta' Ammar. Kun wieħed minn dawk
li jagħmel il-meditazzjonijiet u ngħidlu li nimmissjaw ir-riflessjonijiet u l-meditazzjonijiet tiegħu. Hekk għalhekk nġabru ftit hekk u nippruvaw il-kol kemm aħna nagħmlu din it-talba ta' triq tas-salib. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nikkonsidraw l-ewwel stazzjon meta Sidna Ġesu kien ikkundannat għal mewt bl-ħtija. Mulej aħna wkoll bħalek nistaqsu bħalissa imma għaliex fi żmienna din is-sitwazzjoni. Imma għaliex il-familja tagħna.
Imma għaliex aħna? Għaliex proprju kellha tiġi issa meta jien għandi din il-kundizzjoni u minix liberu u qiegħed nibża iktar minn ħaddieħor. Mulej aħna wkoll inħossuna xi ftit jew vittmi, innoċenti. Nitolbuk mulej, għatina l-Ispirtu tiegħek. L-Ispirtu li bih inti affrontajt, aċċettajt anke jekk bidbatija, il-kundanna tiegħek blaħtija. Għatina dan l-Ispirtu. Imlina bil-qawwa tiegħek, imlina bil-kuraġġ tiegħek biex naffrontaw din is-sitwazzjoni u kull sitwazzjoni oħra li tista' ġġielna nħossuna vittmi innoċenti bħalek. Nitolbuk Ġesu biex tgħinna naħsbuha aktar minn darba qabel ma niġġudikaw jew nikkundannaw lil xi ħadd u li niftakru fik meta jiġġudikaw jew jikkundannaw lilna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nikkontemplaw it-tieni stazzjon. Meta l-Sidna Ġesu jippreżentawlu s-salib u Ġesu għall-imħabba li jġibilna aċċettaħ bil-ħlewwa. Mulej, inti aċċettajt is-salib tiegħek b'imħabba, intrabat mar-rida tal-Missier. Inti taf li aħna nsibuha bitqila, mulej, biex nagħmlu dan il-pass. Għadna nsibuha bitqila anki jekk għandna żmien, anki jekk drajna, illi fil-ħajja tagħna hemm il-misteru ta' tbatija li b'siet jew iridu niltaqgħu miegħu. Għadna ma drajniex imma naċċettawh bħala parti mill-ħajja tagħna. Inti taf mulej kemm insibuha bitqila biex naċċettaw is-salib, biex inħadnu s-salib. Għatina mulej li bħalek inkunu ħielsa mill-biża tas-salib. Nitolbuk Ġesu biex fuq l-eżempju tiegħek naċċettaw id-tbatija tagħna. Nerfgħu salibna kuljum u nimxu warajk. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nimmeditaw it-tielet stazzjon, meta Sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u waqa' għall-ewwel darba għal wiċċu fl-art taħt is-salib. Mulej, aħna wkoll spiss naqgħu taħt il-pis ta' tbatija, taħt il-pis tas-salib, qabel ma nibdew inġorruh minħabba l-biża, minħabba t-tensjoni, minħabba l-ansjetà. Mulej inti taf minn xi għaddejjin f'dan il-moment tal-ħajja tagħna. Mulej inti tafna u aħna nemmnu li inti tinteressa ruħek fina, li inti tħobbna, li inti tixtieq isserraħna, li inti tixtieq terfana. Erfana mulej mill-momenti ta' dlam. Erfana mulej mill-momenti tal-ansjetà. Erfana mulej meta taħkimna depressjoni sewda minħabba l-biża mis-salib. Nitolbuk Ġesu biex kull darba li naqgħu fid-djufijiet tagħna ma naqtgħux qalbna. Iżda nħarsu lejk, inqumu u inkomplu mexjin fit-triq. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nikkontemplaw ir-raba' stazzjon. Meta Sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u ltaqa' ma' Ommu Marija Santisma u l-lut b'kefrija kbira ferquhom minn xulxin. Mulej inti taf li f'dan il-mument partikulari tal-istorja tagħna qegħdin napprezzaw iktar il-ġenituri tagħna.
waqt li l-ġenituri qegħdin japprezzaw iktar lill-ulied tagħhom. Nitolbuk mulej biex din ir-rabta, din l-imħabba li minħabba din is-sitwazzjoni qiegħda dejjem tiżdied, qiegħda dejjem issir iktar profonda, ma nħalluwix warajna wara li tgħaddi din il-burraxka. Għatina mulej illi napprezzaw ir-rabtiet familjari ta' bejnietna. Għatina mulej illi ma nħidux for granted la lil ħutna, la lil ġenituri tagħna, la lil ulidna, la lil nannit tagħna, bħalma forsi maħniex neħduhom for granted bħalissa. Nitolbuk Ġesu biex tkabbar l-imħabba tal-ġenituri lejn l-ulied u biex tgħinhom jimxu ma' wliedhom fid-tbatijietom. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nikkonsidraw il-ħames stazzjon. Meta Sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u ġie mejjun minn xmun iċ-Ċirinew jerfa' s-salib. Niftakru mulej f'dan il-mument f'daw kollha li huma Ċirinej, f'daw kollha li jagħtu daqqatejt, daw kollha li jgħidu kelma, daw kollha li jagħmlu l-ħila kollha tagħhom biex bil-professjoni tagħhom jgħinu lil marid. Nitolbuk mulej biex tgħinna napprezzaw lil dawn il-persuni u tgħin lilna l-koll illi forsi maħniex daqshekk fil-front biex nagħmlu l-ħila kollha tagħna ħalli nħaddmu l-imħabba, is-solidarjetà, kulħadd kif jista' ma' xulxejn, mod partikulari mal-batot, mod partikulari mal-fqejr, mod partikulari ma' minnu waħdu. Jistax ikun li hemm xi ħadd li qiegħed jistenna telefonata minn għandi biex jagħmel hu wkoll l-esperjenza ta' xmon iċ-Ċirinew li jħoss xi ftit inqas il-peace tas-salib minħabba kelma, minħabba kuntatt, minħabba kelma ta' kuraġġ. Nitolbuk Ġesu biex bħal xmun iċ-Ċirinew inkunu kapaċi narawk u ngħinuk f'kull persuna li tkun fil-bżonn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nimmeditaw is-sitt stazzjon. Meta Sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u ltaqa' mal-Veronika li resqet ix-xuttat il-wieċċ imqaddes tiegħu. U Ġesu ħalla xbija tiegħu fil-velu tagħha għat-tifkira tagħna. Nitolbuk mulej biex lil kull wieħed u lil kull waħda minna tatina l-umiltà illi narfu illi aħna għandna bżonn ta' xulxejn. Tatina l-kapaċità li naċċettaw kull tip ta' għajnuna mingħand xulxejn. Jekk hix kelma, jekk hix ftit support, jekk hix xirja li għandna bżonn, jekk humiex oġġetti li aħna m'għandniex u ħadd ieħor jista' jaqsam magħna. Għatina mulej l-umiltà li nkunu kapaċi naċċettaw is-support u l-għajnuna mingħand xulxejn fil-momenti tal-bżonn. Nitolbuk Ġesu biex fuq l-eżempju tiegħek inkunu kapaċi inħallu lil min jgħinna u jħobbna meta nkunu tassew fil-bżonn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk Ġesu u imberkuk. Nikkonsidraw is-seba' stazzjon. Meta Sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u waqa' għat-tieni darba għal wiċċu fl-art taħt is-salib. Mulej, inti taf id-batija
illi kull wieħed u kull waħda minna iġor f'qalbu, f'moħħu, fil-familja tiegħu. Mulej kultant jiġu momenti li din id-batija nħossuha insopportabbli. Ma nistgħux nirfuha iktar. Mod partikulari mulej meta taqbadna l-fissazzjoni illi rridu jew hemm bżonn li nikkontrollaw kollox. Jekk ħammiġniex idejna, jekk missejniex wiċċna, jekk ħallejniex xi ħaġa li tista' tmarrat lil xi ħadd, jekk il-kelma ta' xi ħadd għamlitilniex il-ħsara, jekk qrubniex iż-żejjed, jekk tbedniex iż-żejjed. Inħallu fidejk mulej dawn id-dubji kollha li kultant jafġuna, kultant iwaqqgħuna, kultant iniżluna, kultant jitilfulna l-fiduċja, anki l-fiduċja fik. Mulej, erfana miegħek, tellana miegħek, mo speċjali mulej, atina l-grazzja ta' iktar telqa fidejk. Nitolbuk Ġesu biex il-waqgħat tagħna jfakruna li aħna dajfejn, imma wkoll li kollox nistgħu bis-saħħa ta' dak li jqawwina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadorawk o Ġesu u imberkuk. Nikkonsidraw fit-tmien stazzjon. Meta Sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u iltaqa' man-nisa ta' Ġerusalemm. U kif bdew jitħassruh u jibkuh, Ġesu qalilhom tibkux lili, ibku lilkom u lil uliedkom.
Mulej, inti taf minn kemm emozzjonijiet ngħaddu matul il-ġurnata, anzi saħansitra fi ftit ħin. Fil inħossuna mimlija bit-tama, fil inħossuna mdejqa, fil inħossuna inkwetati, fil inħossuna b'qalbna maqtuwa. L-emozzjonijiet tagħna tilejn u neżlejn mulej, ma' kull kelma li nisimgħu, ma' kull ħaġa li nagħmlu. Għatina mulej li naċċettaw dak li ngħaddu minnu, li naċċettaw l-esperjenza interjuri tagħna, li naċċettaw dak li nħossu bħala parti mill-ħajja tagħna, bħala parti mir-rida tiegħek għalina. Nitolbuk mulej biex tgħinna nitalmu neħendirjaw dak li nħossu parti importanti mill-persuna tagħna. Kif int għallimt lin-nisa ta' Ġerusalem jindirizzaw tajjeb l-emozzjonijiet u s-sentimenti tagħhom. Nitolbuk Ġesu biex qabel ma nitkażaw jew inpaċbċu fuq l-iżbalji tal-oħrajn, nitalmu narfu u niftakru l-iżbalji tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nikkonsidraw id-disa stazzjon. Meta Sidna Ġesu kien tila l-Kalvarju u waqa' għat-tielet darba għal wiċċu fl-art taħt is-salib. U li Ġesu inti taf li bħalissa qegħdin ħafna ma' xulxejn, ħafna iktar minn qabel. U allura faċli nisparkjaw. Faċli li t-tensjoni tagħna flimkien toħloq konflitti. Faċli mulej li ma narfux nieħdu paċenzja b'xulxejn. Faċli li ma nkunux kapaċi naċċettaw neħħendirjaw l-emozzjonijiet ta' xulxejn. Kultant diffiċli biex neħħendirjaw tagħna aħseb wara ta' ħaddieħor. Nitolbuk mulej biex meta naqgħu fin-nuqqas ta' aċċettazzjoni tal-persuni li ngħixu magħhom inqumu malajr. Nirringrazzjawk mulej ta' din l-okkażjoni li qiegħed tagħtina li nqattaw iktar ħin flimkien. Għatina li napprofittaw minnu, saħansitra anke mid-djufijiet, mill-iżbalji, mill-waqat, biex nitalmu, ngħixu aħjar, nirrispettaw, nistmaw lil xulxin. Nitolbuk Ġesu biex il-waqat tagħna jenuna naċċettaw aktar il-karattru u id-difetti tal-oħrajn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nikkonsidraw fil-10 stazzjon meta Sidna Ġesu wasal fuq il-Kalvarju u l-lut qabdu fih u neżżewh il-libsa li kienet imwaħla mal-pjagi tal-ġisem imqaddes tiegħu. Mulej inti taf li aħna wkoll bħalissa qegħdin niġu mneżżejn minn ħafna ħwejjeġ li qabel konna nużaw, konna nħadmu, konna nilbsu bihom u forsi mingħajr ma konna nindunaw. Qegħdin niġu mneżżejn minn relazzjonijiet sempliċi, minn kuntatti sempliċi, minn kuntatti ta' ħbiberiji. Qegħdin niġu mneżżejn mir-ritmu tagħna mill-ħinijiet tax-xogħol. Qegħdin niġu mneżżejn saħansitra anke kultant minn dak li għandna bżonn minħabba l-iskarsezza tal-flus għax naqas ix-xogħol tagħna. Qegħdin niġu mneżżejn mis-sikurezza tas-saħħa tagħna. Qegħdin niġu mneżżejn mill-kapriċċ jew aħjar mill-bżonn illi nixtru dak li għandna btejt. Qegħdin niġu mneżżejn mill-possibilità li noħorġu meta rridu. Qegħdin niġu mneżżejn mill-laqgħat soċjali. Qegħdin niġu mneżżejn saħansitra mulej mill-laqgħat liturġiċi. Qegħdin niġu mneżżejn mill-quddiesa. Niġu mneżżejn mit-tqarbina. Niġu mneżżejn mill-laqgħat ta' ħbiberija madwar il-mejda tiegħek, madwar il-kelma tiegħek, mill-laqgħat tal-komunitajiet, mill-laqgħat madwar il-kelma tiegħek li tagħtina l-ħajja. Qegħdin niġu mneżżejn minn dan kollu.
Imma int ma titlaqniex mulej. L-iktar essenzjal mulej hija l-preżenza tiegħek fil-ħajja tagħna. Hija l-preżenza tiegħek magħna. Għatina mulej li narfu dak li hu essenzjali minn dak li hu superflu. Nitolbuk Ġesu, ejna narfu li l-ġid ta' din id-dinja qed jgħaddi u tibqa' biss l-imħabba tagħna lejk u lejn il-proxmu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawko Ġesu u imberkuk. Nikkonsidraw il-11 stazzjon meta l-Sidna Ġesu kmandaw jimtett fuq is-salib u Ġesu għobda sakemm samruh bl-imsiemer għal dnubitna. X'misteru kbir mulej. Inti tobdi lil min saħansitra irid jagħmillek id-deni. Lil min irid jaqret il-persuna tiegħek, lil min irid jagħmel ħsara lil ġismek. U forsi aħna nsibuha bitqila biex nobdu lil dawk li jridulna l-ġid. Forsi nsibuha bitqila bħalissa biex nobdu lil dawk li qegħdin jgħidulna noqogħdu attenti. Nżommu l-bogħod minn xulxejn. Noqogħdu attenti biex naslu jdejna ta' spiss. Noqogħdu attenti biex ma nabbużawx. Noqogħdu attenti biex nirrispettaw u nistmaw il-persuni ta' madwarna. Mulej insibuha bitqila. Insibuha bitqila forsi mulej għax ċertu regoli u ċertu liġijiet insibuha bitqila biex naċċettaw ma xorqtuna fil-laħam il-ħaj. Mulej fakkarna li inti obdejt saħansitra lil dak li sawtek direttament fuq il-laħam tiegħek. Lil dawk li samruk ma' salib. Għatina mulej l-umiltà tiegħek, għatina d-doċilità, il-kapaċità li nitawġu li kultant diffiċli ħafna fina. Kultant kif nifmuha, kif naħsbuha, kif jidrilna aħna. Inħossu iktar importanti minn dak li jgħidilna ħadd ieħor. Anki jekk nafu li jifhem ħafna iktar minna. Nitolbuk Ġesu biex bl-imħabba tiegħek tqanqalna ħalli nisimgħu l-kelma tiegħek u nagħmluha. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawko Ġesu u imberkuk. Ejjew nimmeditaw it-12 stazzjon lil Sidna Ġesu mislub bejn żewġ ħallelin u wara 3 sigħat ta' agonija Ġesu jmut fuq is-salib. Ġesu kultant nistaqsu fejn int, fejn tkun meta jkun hemm il-mewt. Fejn int, fejn kont qaltlek Marta. Kieku kont hawn hija ma kienx imut qaltlek Marija. Fejn int mulej. Fejn int f'dan il-misteru li tanti beżżana. Fejn int mulej. Kemm nixtiequk li tkun hawn ħalli teħlisna minn dan il-misteru, teħlisna mill-mewt. U inti minn flok inżilt f'dan il-misteru. Inżilt fl-imwiet. Inżilt fil-mewt. Għatina mulej li ma ninsew qatt din il-verità tiegħek. Li inti inżilt fil-mewt biex tkissira, biex teqrida, biex tagħtiha l-ħajja. Inżilt fil-mewt biex tkun preżenti, Alla preżenti fil-mewt tal-bniedem. Ħalli l-mewt ma tibqax teżisti. Għatina mulej din il-viżjoni tiegħek. Għatina mulej din l-aħbar it-tajba li inti xtieq iġġibilna. Kemm hu diffiċli kultant għalina li nemnu li fil-mewt hemm il-ħajja, li l-mewt hi l-bieb tal-ħajja ta' veru. Nitolbuk Ġesu biex tagħtina li nħossu l-imħabba kbira tiegħek għalina l-iktar meta nkunu għaddejjin minn mumenti ta' tbatija.
Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. And laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth
Nikkonsidraw fi 13 stazzjon meta l-Sidna Ġesu niżluh mejjed minn fuq is-salib u jgħiduh fiħdan ta' Ummu Marija Santisma. Xena tal-bikima fl-istess ħin, xena sabiħa. Xena li tatina tama fil-ħajja ta' dejjem. U li Ġesu lilek mejjed niżluk fiħdan ommok li kienet tagħtek il-ħajja. Għax ommok hija simbolu sinjal tal-Knisja li tagħti l-ħajja. Li tagħti l-ħajja lil kull min jimtet fiħdana. Li tagħti l-ħajja lil kull min jintelaq fiħdana. Anki l-istess eżistana li għaddew minn din id-dinja l-oħra. Hija l-Knisja li tilqaħħom fiħdana biex twassalhom takkumpanjawhom għal ħajja ta' dejjem. Inroddulek ħajr ta' din l-om tiegħek Marija. Inroddulek ħajr ta' din l-om tagħna l-Knisja. Inroddulek ħajr mulej li tajtna din l-om li tatna l-ħajja u li tibqa' tatina l-ħajja saħansitra anki fil-mument fejn fajnejn kulħadd ikun minn għalih li spiċċa kollox. Inroddulek ħajr mulej għall-Knisja tiegħek li tatina l-ħajja minkejja d-difetti, minkejja d-diffikultajiet, minkejja l-problemi. Nitolbuk għalija mulej, nitolbuk għal dawk kollha li inti għażilt bħala l-qaddejja tagħha, il-qaddejja tal-qaddejja tiegħek. Nitolbuk mulej ħsiebhom biex ikunu tassew servi qaddejja fidili li jagħmlu dak li huma msejħin biex jagħmlu. Nitolbuk Marija Santisma, għatina li bħalek nilqgħu fidejna u f'qalbna lil Ġesu ibnek kull darba li jingħata lina fit-qarbin. Glorja lil Missier u lil Liben u lill Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawko Ġesu u nberkuk. Nikkonsidraw l-14 stazzjon. Meta l-Sidna Ġesu ħaduh mill-ħdan ta' Ummu Marija Santisma u difnuh f'qabar ġdid. Mulej Ġesu, fajnejna jidher li spiċċa kollox. Aħna jiġrilna bħad-dixxipli tiegħek li telqu kulħadd mar lura lejn id-dar b'sens kbir ta' falliment u frustrazzjoni fuqu. Aħna nagħmlu bħad-dixxipli ta' Emma u nibdew niddiskutu ngħidu. Imma dan veru, imma l-ħajja ta' dejjem hi verità jew fantasija. Hi verità jew inkella tama biex ma nħossunix frustrati u mdejqin. Nitolbuk mulej biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, biex bil-qawwa tiegħek irxuxtat tinfet il-moħħ tagħna l-qalb tagħna. Tifforma lil dan il-moħħ lil din il-qalb lil din il-persuna tagħna li hija marbuta wisq mal-loġika tal-art, mal-loġika tad-dinja. Ħaqlana mulej minn dan il-mod ta' kif naħsbu ta' kif inħossu. U irfana atina l-fiduċja, atina l-fidi, atina d-dawl li jiġi mill-kelma tiegħek. Atina d-dawl li jiġi mill-esperjenza ta' tbatija, il-mewt u l-qawmin tiegħek. Atina mulej nemnu bisħieħ, bis-serjetà, ma speċjali f'dawn iż-żminijiet li dak li aħna nsejħulu mewt m'għandux l-aħħar kelma fil-ħajja tagħna. Atina mulej din il-fiduċja, din it-tama, din il-qawwa, din il-viżjoni tiegħek. Din hija s-salvazzjoni li inti tixtieq tagħtina. Nitolbuk biex tagħtilna mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbuk Ġesu biex issaħħaħ fina l-fidi fil-qawmin mill-imwiet. B'mod speċjali kull darba li jimmissu mill-qrib mal-misteru tal-mewt. Glorja lil Missier u lil Liben u lill Ispirtu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Nadurawko Ġesu u nberkuk. Nirringrazzjaw l-Alla bil-qalb kollha għalkemm grazzi u ġid jagħmlilna matul ħajjitna u li jagħmilna din il-vja sagra l-glorja tiegħu. Nitolbu fġieħ l-ewwel pjaga ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. It-tieni pjaga ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. It-tielet pjaga ta' Ġesu, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Tielet pjaga ta' Ġesu, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ir-raba' pjaga ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Il-ħames pjaga ta' Ġesu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għall-irwieħ tal-mejtin tagħna, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Nixtieq nirringrazzjakom illi kontu miegħi matul din il-via sagra. L-appuntament tagħna jekk Alla jritu għal nhar il-Ħadd ħadd-tilgħid fit-8 ta' filgħaxija nagħmlu lezzju divina sabiħa fuq il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet, fuq il-ħajja, fuq il-messaġġ qawwi ta' ħelsien ta' salvazzjoni li l-mulej ġie biex jagħtina permezz tal-kelma u permezz tal-ħajja tiegħu. Allura sa dan it-tant nawguralkom kemm għallum il-bqija tal-ġurnata kemm għal għada da ġurnata ta' skiet, ġurnata ta' kwiet. Nirriflettu fuq il-mewt ta' Ġesu, fuq id-difna tiegħu u nistennew bit-tama, bil-ħeġġa, bil-ħerqa il-qawmien tiegħu mill-imwiet. U allura nawguralkom ukoll lejt it-tajjeb lil kulħadd, mod speċjali jiġuni f'moħħ il-membri tal-komunitajiet illi hekk issa ilna ftit ma niltaqgħu minħabba f'din is-sitwazzjoni. Nixtieq insellem lir-responsabbli kollha tal-komunitajiet kollha ta' Għawdex, hekk il-mulej
ikompli jgħinkom iżommu b'xi mod anki permezz dawn il-mezzi soċjali ta' komunikazzjoni soċjali, il-kuntatt ma' sħabna, ma' sħabkom l-oħra kollha. Ekku nixtieq insellem ukoll lil dawk li jissoltu janimaw fil-Via Crucis, fil-Via Sagra li konna namlu, li għamilna fi-snin li moddija u jekk Alla jrid nibqgħu namlu dejjem jekk Alla jrid fi-snin li ġejjin mal-muntanja ta' Ammar, nsellem lil Lodett u lil dawk li kienu jgħinuha fil-kant, lir-responsabbli li kien jieħdu ħsieb l-organizzazzjoni. Ekk il-kol kemm aħna nixtieqilkom il-kol flimkien li nagħmlu stennija ta' veru tal-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. Fl-aħħar mill-aħħar l-istennija ta' veru li jagħmel kull wieħed u kull waħda minna fil-persuna tagħna, fil-persuna ta' kull wieħed u kull waħda minna tal-mewt tagħna u tal-qawmin tagħna mill-imwiet faqda waħda miegħu. Intemmu bl-innu tal-Istabat Mater.